Qed nitkellem ma' kulħadd, qed nisma' lil kulħadd u rrid li l-Partit Nazzjonalista jibda miexi l quddiem u jkun tassew gvern alternattiv biex jagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. Sostna dan l-avukat Bernard Grech meta kien intervistat mid-deputat editur ta' The Times of Malta, Matthew Schwireb, waqt xandira speċjali fuq Net Television brabta mal-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Nimxu f'dik id-direzzjoni, direzzjoni waħda, direzzjoni l-qoddim, direzzjoni li tista' lil dan il-partit u lil dan il-pajjiż tassew tagħmel id-differenza. Waqt din ix-xandira fuq Net Television, Bernard Grech qal li qed tpoġġi lilu nnifsu biex iservi lin-nies għal ġid tal-familji Maltin u Għawċin u insista li qed jersaq lejn il-politika f'dan il-mument biex il-pajjiż ikun aħjar għaliex huwa biss flimkien li nistgħu nagħmlu differenza. L-avukat Grech qal li l-pajjiż għandu bżonn mhux biss oppożizzjoni b'saħħitha, iżda wkoll partit li jkun gvern alternattiv. Fil-programm, Bernard Grech fakkar kemm huwa importanti li l-Partit Nazzjonalista jisma' l-weġġat tan-nies għaliex il-politika ma ssirx biss bil-kitba fuq il-karti. Nistgħu nġibuh aktar qrib in-nies billi noħorġu minn hawn billi nitkellmu man-nies u nħallu lin-nies kollha jersqu. Żgur li huwa importanti li nifhmu lin-nies minn xiex huma għaddejjin. Bħala kandidat prospettiv għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech tkellem dwar l-importanza tal-għaqda fil-partit u li kulħadd jaħdem bħala tim wieħed għaliex huwa biss fuq l-għaqda li wieħed jista' jibni. Fit-tmiem l-intervista, Bernard Grech qal li jekk jiġi afdat mit-tesserati tal-Partit Nazzjonalista se jkun qed jisma' u jaqqat u jġib enerġija fil-partit bl-introduzzjoni ta' aktar żgħażagħ filwaqt li qasam mod pubbliku l-ħsieb tiegħu li jekk il-Partit Nazzjonalista jkun immexxi minn kap raġel jixtieq jara viċi kap li tkun mara.